98% tal-popolazzjoni jew aħjar aktar minn 342,000 persuna għandha l-karta tal-identità elettronika sigura u valida. Dan intqal mill-Ministru għall-Intern Carmelo Abela f'Gatard House bla tal-bajda hekk kif intemm uffiċjalment il-proċess tat-tiġdid tal-karti tal-identità. Għatfadal biss madwar 9,700 persuna li għadha ma bitlitx il-karta tal-identità. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta Joe Vella Bonnici stqar li s-servizz f'Gatard House fi bla tal-bajda se jibqa' jkun offrut. Aħna is-servizzi tagħna ħajbqgħu jingħataw minn hawn minn Gatard House, jiġifieri min għadu ma ġeddiġ l-ID card, aħna nistidnuh jiġi għall-konvenjenza tiegħu biex ikun jista' jġeddet l-ID card. Ġifieri dan la m'hemmx penali, m'hemmx multi. Fost dawk li ġeddu l-ID cards kien hemm 3,000 persuna barranija li applikat għal e-residence. Il-proċess kollu ra l-bidu tiegħu fil-15 ta' Mejju tal-2014 fil-lokalità tax-Xajra u aktar tard infirex fil-lokalitajiet f'Malta u Għawdex. Servizz li laħaq aktar minn 230,000 persuna li ġeddet l-ID card fil-lokalità fejn joqgħod. L-inizjattiva tmexxiet minn Identity Malta u kienet sostnuta minn fondi Ewropej, fondi li laħqu 8 miljun euro. Il-Ministru għall-Intern sostna li l-proċess wassal għal aġġornament fid-database tal-Identity Malta. Sar pass, però qatt fadal xi jsir, sostna l-Ministru Carmelo Abela li qal li għalhekk beda proċess ieħor li se jara li online EID din is-sena tiġi simplifikata. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg spjega l-investiment li sar fis-servizzi elettroniċi, investiment li jlaħħaq 28 miljun euro. Dan ser jgħin biex jintlaħaq aħjar il-pubbliku. Intant, it-tiġdid tal-ID cards ukoll kien xi ħaġa mwiegħda taħt amministrazzjoni preċedenti u li se ssir biss mal-bidla tal-Gvern.